Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Ix-xufier tal-ex kap nazzjonalista Adrian Delija iqis li Bernard Grech mu jiswa assolutament xejn għal Partit Nazzjonalista, anzi skontu dan qed ikompli jirrovinaħ iżjed milli hu. George Mallija li kien ingaġġat minn Adrian Delija anke meta dan kien għadu kap tal-Oppożizzjoni sal-2020 kien qed jgħaddi ir-reazzjoni tiegħu fuq kumment li tella fuq Facebook minn ċertu Anthony Grech li enfasizza dwar l-apatija li teżisti fit-tmexxija nazzjonalista waqt li dan tenna kif ma jistax jifhem kif wara żewġ attakki fuq żewġ membri tal-partit u l-kap u tmexxija tal-partit baqgħu sikta. Dlonk ħareġ ix-xufier ta' Adrian Delija iwieġbu li dan hu possibbli għaskontu Bernard Grech u mixtri biex ikompli jirrovina lill-Partit Nazzjonalista kif irid il-Labour. Fuq l-istess post ta' Anthony Grech ikkummenta wkoll ċertu Carmenu Borg li qal il-partit ta' Bernard Grech ipprefera biċċa komunist b'referenza aktarx għall-ex chairman tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Marka Milleri li għandu l-appoġġ tal-establishment minflok iddefenda żewġ deputati aktarx b'referenza għall-Alex Borg u l-istess Adrian Delija. Imbagħad jiskantaw għal xiex eluf għamlu bħali u telqu minn dak il-partit tenna Carmenu Borg. Oħrajn ukoll komplow li l-Partit Nazzjonalista m'għadux ta' nazzjonalisti u li Bernard Grech ġab saħħta fuqu partikolarment għax hu pupazz fidej monstri li hemm warajh b'referenza ċara għall-establishment li dejjem tgħaddi tiegħu. Sa dan it-tant fi grupp ieħor magħluq għal partitarji nazzjonalisti l-istess George Mallija ikkummenta wkoll li sakemm ma jkunx hemm kap li kapaċi jaqgħad lil partitarji u ma joqgħodx jilaq lil ta' Repubblika u lil Marka Milleri li irrefera għalih bħala dan il-maħmuġ kollu. Il-Partit Nazzjonalista ma jistax jieħu ruħ. Ix-xufier ta' Adrian Delija kiteb li Bernard Grech jaħli il-ħin tal-partit u tal-pajjiż qiegħed u temm jisħaq li ġabuh jistħi jgħid li hu nazzjonalist.